L-unika rebħa li jista' jkollna li din il-gwerra tieqaf darba l dejjem. Dan intqal mill-Prim Ministru Malti Robert Abela f'kummenti li tal il-medja lokali waqt il-Kunsill Ewropew li fost l-oħrajn ittratta l-gwerra fl-Ukrajna. U nemmen li d-darba mill-possibilità reali jekk kulħadd juri ċerta doza ta' realizmu wkoll, jiġifieri l-Ukrajna minn naħa l-waħda, ir-Russja minn naħa l-oħra, perswas illi l-isforz tal-amministrazzjoni Trump se jkun qiegħed hemmhekk fid-direzzjoni tajba, miegħu irid jingħaqad ukoll l-isforz Ewropew, jiġifieri tagħna 27 stat membru. Filwaqt li appella għal paċi fit-tul fid-dawl li din il-gwerra dal-waqt tidħol fit-tielet sena tagħha, Dr. Abela sostna l-prinċipji ta' pajjiżna brabta ma' din il-gwerra. Il-punt ta' tluq għandu jibqa' dejjem li l-Ukrajna kienet il-vittma ta' aggressjoni inġusta mir-Russja. Dak hu jibqa' l-punt ta' tluq. Iżda punt ieħor importanti huwa l-eluf kbar ta' persuni, ħafna minnhom nies innoċenti, tfal, nisa, ġenituri, anzjani li tilfu ħajjithom innoċentement. Imbagħad għandek vera min qed jargumenta illi din hija ġlieda, gwerra, illi l-Unjoni Ewropea ma taffordjax illi titlef. Dik hija perspettiva oħra. Però jien ngħid ukoll li llum il-ġurnata rridu nibdew naraw jekk verament għandniex nibdew inħarsu lejn din il-kwistjoni b'doża ta' realiżmu u prammatiżmu wkoll. Dan il-Kunsill li għalli ħattenda wkoll il-President Ukren Volodymyr Zelensky għaqad mas-summit tal-erba li l-mexxej Ewropej kellhom ma' dawk tal-pajjiżi tal-Balkani. B'reazzjoni għall-laqgħa li kellu fil-marġini tal-Kunsill Ewropew ma' ta' mexxejja Ewropej u rappreżentanti tal-Kummissjoni Ewropea, Dr. Abela nnota b'sodisfazzjon kif il-pożizzjoni ta' Malta dwar l-immigrazzjoni regolari qed tkun aktar adottata. Li ninnota huwa li pajjiżna fejn tidħol il-politika tar-ritorn enfasizza ħafna dwarha. U wieħed mill-ikbar suċċessi li kellna fil-politika li tirregola l-immigrazzjoni irregolari kien propju fil-politika tar-ritorn, jiġifieri twaqqif tal-wasliet hemmhekk kellna suċċessi tajbin, però fil-politika tar-ritorn lejn dak il-pajjiżi li huma meqjusin bħala siguri. Hemmhekk ħdimna ħafna fuqha, sellem il-ħidma tal-Ministru Byron Camilleri u t-tim tiegħu, ħdimna ħafna fuqha u rnexxejna. U dak is-suċċess irid li narah trasportat ukoll fuq livell Ewropew. Fil-fatt kien permezz ta' kitba fuq il-medja soċjali fejn il-Prim Ministru stqar li pajjiżna għaraf jikkonvinċi fuq din il-politika filwaqt il qal kif qed issir kollaborazzjoni ma' pajjiżi oħrajn biex jiġu żviluppati metodi ġodda li jsibu bilanċ aħjar bejn il-protezzjoni ta' dawk fil-bżonn u r-ritorn ta' dawk li abbużaw għax m'għandhomx dritt tal-asil. Kien hawn ħabbar kif matul is-sena d-dieħla din il-ħidma mistennija tara l-introduzzjoni ta' regoli ġodda tal-Unjoni Ewropea fejn jidħol ir-ritorn.